Bejn l-2004 u l-2024 f'temp ta' 20 sena Malta kellha fostola dħul reali tal-familji minn fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Daħreġ minn ċifri tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Hawnhekk ħareġ kif Malta id-dħul reali tal-familji f'dan il-perjodu żdied 90%. Ir-rata pajjiżna ifer maqwa mill-medja l-pajjiż tal-Unjoni Ewropea fejn iż-żieda f'dan it-temp ta' 20 sena kienet sa 22%, differenza ta' kważi 70% mir-rata ta' pajjiżna. Dan ir-riżultat jikkonferma il-progress ekonomiku ta' pajjiżna tul dawn l-aħħar snin. Malta tikklassifika wara biss ir-Rumanija, il-Litwanja u l-Polonja. Fl-istess perjodu, diversi ekonomiji kbar Ewropej irreġistraw tkabbir aktar moderat. Bil-Ġermanja tirreġistra żieda ta' 23% u Franza tirreġistra żieda ta' 21%. B'kuntrast dawn iċ-ċifri tal-Eurostat juru l-Italja u l-Greċja huma l-aħħar żewġ pajjiżi f'din il-lista. B'dawn iż-żewġ pajjiżi reġistraw tnaqqis fid-dħul reali tal-familji tagħhom meta mqabbel mal-2004. Dan ifisser li f'dawn il-pajjiżi il-familji llum għandhom inqas poter ta' xiri milli kellhom 20 sena ilu. Id-differenza bejn Malta u dawn l-aħħar pajjiżi fil-lista turi s-saħħa ekonomika li għandu pajjiżna. B'dawn iċ-ċifri konfermaw li Malta kienet fost l-aktar ekonomiji li gawdhom minn tkabbir sostnut, stabilità u titjib fil-livell ta' għajxin ta' ċittadini tagħha. Dan anke permezz tal-politika ta' stabilità li ħadda Gvern Laburista fl-aħħar snin. Dan hekk kif waqt sfidi internazzjonali bla preċedent, Gvern Laburista tal-Prim Ministru Robert Abela żamm il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuel stabbli u molowx għal familji u negozji Maltin u Awġin.